Konferma oħra dwar il-qada b'saħħitha li jinsab fiha pajjiżna. L-aħħar rating tal-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu Fitch tikkonferma r-rating ta' Malta bħala A+ stabbli u fir-rapport tagħhom l-esperti ta' Fitch jgħidu li l-andament tal-finanzi ta' pajjiżna kien aħjar minn dak f'pajjiżi bl-istess klassifikazzjoni. Dawn l-esperti internazzjonali qed ibassru li fis-sentejn li ġejjin il-Gvern Malti se jibqa' jirreġistra surplus ta' qrib il-1% tal-ġid nazzjonali. Dan se jinkiseb mingħajr dipendenza fuq it-tħul mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Fil-fatt, il-fondi minn dan il-programm mistennija jintużaw biex jiffinanzjaw spiża kapitali akbar. Minkejja żieda mistennija fuq proġetti kapitali, fit-rating site li sa 10 snin oħra, il-pis ta' dejn nazzjonali ser ikun naqas għal inqas minn 27%, jiġifieri ferm iktar minn nofs il-pis li kien hemm fl-2012. Dwar l-andament ekonomiku, ir-rapport ta' Fitch Ratings jirrimarka li l-prodott domestiku gross per capita huwa ogħla b'mod sinifikattiv mill-klassifikazzjoni A medjana. Fitch notat li dan ir-riżultat huwa xprunat minn impjiegi u pagi b'saħħithom. Minkejja l-prospetti xejn sbieħ fl-ekonomiji ta' madwarna, l-ekonomisti ta' Fitch qed ibassru tkabbir ekonomiku f'Malta ta' aktar minn 5% għal din is-sena. U ma jirrimarkaw li tkabbir b'saħħtu ma wassalx għal żbilanċi hekk kif rifless fil-prezzijiet. B'kuntrast għal diversi allegazzjonijiet mill-oppożizzjoni, l-esperti ta' Fitch jgħidu li Malta żebqet dak miksub minn pajjiżi oħra fil-livell A fejn jitlu l-iżvilupp uman u l-governanza. Fil-fatt, wieħed mill-fatturi li jispjega r-rating tajjeb ta' pajjiżna huwa l-governanza b'saħħitha u l-indikaturi dwar iżvilupp uman, dan meta mqabbel ma' pajjiżi oħra. Ir-rapport jinnota kif l-awtoritajiet Maltin qed jimplementaw ir-rakkomandazzjonijiet tal-Fond Monetarju Internazzjonali u l-Awtorità Bankarja Ewropea, dan biex ikomplu jtejbu l-qafas regolatorju. Jinnota wkoll kif is-settur bankarju għaddej minn proċess ta' konsolidament. Stqarrija tal-Gvern tinnota kif din l-analiżi pożittiva ta' Fitch tikkonferma l-fiduċja li teżisti f'pajjiżna. Suċċess li qed iwassal għal aktar interess f'Malta minn investituri barranin u bekk għal ekonomija aktar b'saħħitha għal ġid tal-familji u n-negozji ta' pajjiżna. Fl-istess waqt, il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna laqa rapport ieħor pożittiv u spjega li l-esperti ta' Fitch innutaw kif il-banek Maltin huma b'saħħithom u li n-negozju f'pajjiżna mistenni jkompli sostni s-surplus ekonomiku ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.